Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi flimkien mal-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar ħabbru tisħiħ fis-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex li se jsarraf f'aktar vjaġġi frekwenti fost l-oħrajn. Dan hekk kif mill-ewwel ta' Ottubru l-iskeda eżistenti tal-fast ferry se tiġi estiża tul is-sena kollha. Fil-fatt wara diskussjonijiet mal-operaturi tas-servizz, il-Gvern iddeċieda li jinvesti 1.3 miljun euro biex l-iskeda tal-vjaġġi tkun fissa u ma tinbidilx minn perjodu għal ieħor, waqt li jiżdiedu it-traġitti bejn il-port il-kbir fil-Belt Valletta u l-port tal-Imġar f'Għawdex. Il-Ministru responsabbli mit-trasport Chris Bonnet stqarr li 3 snin wara li l-Gvern implementa il-weda tiegħu u introduċa dan is-servizz, issa kompla jistinka biex itejbu. U allura issa morna l-iskeda unika, irrelevanti l-istaġun biex kulħadd ikollu trips biżejjed biex jagħmel il-qsim bejn Malta u Għawdex fix ħin ikun l-iktar komdu. Irdu nibqgħu għaddejjin imma il-konnessjoni m'Għawdex mhux biżejjed, għandna l-konnessjoni anke mal-kosta tal-Lvant ta' Malta illi rridu naħdmu aktar fuqha. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li sa minn meta ġie introdott fit-tieni kwart tal-2021 dan is-servizz bil-fast ferry esperjenza tkabbir fl-ammont ta' klijenti li jużawh biex jaqsmu minn Għawdex lejn il-Belt Valletta u lura b'mod effiċjenti u sikur. Propju ftit ta' snin wara li nadejna s-servizz er inkomplu insostnu l-istess servizz anke wara l-esperjenza li kellna tul l-aħħar staġuni fejn propju s-qegħdin innedu skeda li ser tkun fissa għas-sena kollha, skeda li ser tagħti s-sarħan il-moħħ, ser tagħti wkoll il-mod ta' kif wieħed jista' jippjana permezz ta' xi ħaġa li hija fissa u stabbli. L-operaturi tal-kumpanija Gozo High Speed Limited saħqu li jilqgħu din l-inizjattiva mill-Gvern li se tkun qed tipprovdi għal ħtiġijiet tal-Maltin, l-Awċin u t-turisti u qalu li bħala l-operaturi tal-fast ferry irċivew rispons pożittiv ħafna dwar is-servizz u jinsabu ċerti li din l-inizjattiva se tiggarantixxi servizz saħansitra aktar effiċjenti lill-klijenti. Il-Ministru Bonnet li l-ħadd li għadda wkoll esprima qatt ta' ideat dwar kif jista' jittaffa trasport fuq l-art, inkluż permezz ta' mezzi marittimi, ikkonkluda b'indikazzjoni għal żviluppi oħrajn fil-qrib. Naħseb li ġej żmien li ħajkun sabiħa trasport bil-baħar għax naħseb kollha kemm aħna qed nirrealizzaw kemm għandna bżonn verament nużawha din ir-riżorsa.